Kemm ir-rekordjat Niepen s'issa? Sissa, sorpriża, rkordet madwar 87 knisja. Popolazzjoni kważi dwar 270 knisja. Bil-kappelli, rekordjajt Niepen tal-mużawijiet, ġifieri, Niepen tal-alloġi. Anki tal-mużew fejn tal-Mudutrina wkoll? Ejwa wkoll. Tħabbira ta' kemm għamilt kollezzjonijiet, mhux ta' kemm rikordjat Niepen, dik il-valuri huwa aktar ikbar. Ta' knisja, parrokjali, knejjes konventwali, kappelli, knejjes żgħar u inkluż mużawijiet irnexxielna għat 340 visit.